100 sena mill-mowt ta' Manuel Dimek, l-ewwel xellugi u soċjalist Malti. Manuel Dimek illum jingħata l-importanza li xraqlu fl-istorja ta' dan in-nazzjon wara li ħadem għall-iżvilupp soċjali, ekonomiku u politiku tal-Maltin fi żmien meta l-madmat tal-barrani kien ixekkel lill-poplu u jħallih fl-injoranza. Fil-jum taċ-ċentenarju tal-mowt ta' Dimek, Patri Mark Montebello li riċerka u pubblika kotba fuq Manuel Dimek jisħaq li Dimek miet għall-Malta turufnat minn pajjiżu. Jista' jkun hemm oħrajn fi żmien il-kavalliri, imma Manuel Dimek huwa ċertament l-unika wieħed mill-żmien modern li miet għall-pajjiżu barra minn Malta. Miet sena ilu Manuel Dimek miet meta kien fl-eżilju fl-Xandra l-Eġittu. Patri Mark Montebello jgħid li Dimek seta' għex mal-20 sena iżjed fi żmienu, iżda l-Ingliż u l-Knisja Kattolika ta' dak iż-żmien tawh il-kedet. Montebello jsemmu wkoll raġuni oħra li mbatqatet lura lil Dimek. Sitt xhur, seba' xhur qabel ma miet fil-fatt kien meta sar jaf għax ma kinux qalulu li ibnu l-kbir l-unika eben li kellu it-tifel li ma mitx tarbija kien mitlu bil-ġuħ. U dik kienet naħseb l-aħħar darba li Manuel Dimek kellu r-rieda li jgħix. Imbagħad tagħtu pupplessija. Baqa waħdu għaliex kull min kien imur jarah ma setax imur iktar, baqa waħdu sal-aħħar u miet f'sodda nitten u mħammeċ u marit eżiljat minn pajjiżu. Patri Mark Montebello jisħaq li Dimek kien żamm illegalment mill-Ingliżi f'ħabs tal-konċentrament. Interessanti li wara li ntemmet il-gwerra l-kbira, jiġifieri l-ewwel gwerra dinjija, il-żamma ta' Dimek ġol ħabs ta' konċentrament mill-Ingliżi kien illegali. U allura teknikament fil-fatt li kieku xi ħadd ta' parir lil Manuel Dimek seta' jmur jgħidlu jiftaħlu l-bieb u jibqa' sejjer il-barra għax ma setgħux iżommu ħax Dimek kien ġie żiljat minħabba li kienu issuspettaw fih falsament bil-gideb minn membri tal-korp tal-Pulizija li kien spjun tal-Ġermanja. L-istorja tgħidilna li qabel miet fl-Eġittu, Manuel Dimek kien imur jarah wieħed li kien jaħdem ta' waiter, u li meta dama setax imur jarah iktar, Dimek kien pront taħ iċ-ċurketta t-tieċ biex dan jaddih lil Martu Virginia u manuskritt b'aforiżmi li Dimek kiteb waqt li kien fl-eżilju. Patri Mark Montebello jgħidilna li kisbiet li pajjiżna jgħix illum kien Dimek li nebbaħhom għax kien bniedem ta' viżjoni. Manuel Dimek ħolom li Malta tkun ħilsa, indipendenti u repubblika. Ħolom ukoll li l-Imperu Ingliż ma jibqax jeżisti aktar. Kull ma ħolomu fil-fatt seħħ. Illum Manuel Dimek jibqa' mniżżel fl-istorja mhux biss li meta kien żgħir qatt ta' żmien twil il-ħabs, iżda wkoll imbagħad fil-ħabs tgħallem u sar tassew għallim tal-poplu. Manuel Dimek erduħ u ma ħallux jerġa' jiġi lejn qartu, iżda l-istorja ma teqritx x'għamel Dimek għall-Maltin. Manuel Dimek tax-xirka tal-imdawlin, tal-bandiera tal-Maltin. Manuel Dimek il-Malti li ħabli l-pajjiżu u taħajtu għalih. Pajjiżek irodlok ħajr.